Il-kumpanija Advent Lifts bdiet b'mod modest ħafna ftit aktar minn 20 sen ilu tinstalla l-liftijiet u llum bdiet topera minn fabbrika ġdida fiż-żona industrijali tal-Marsa. Dan wara investiment ta' 400,000 euro f'fabbrika ġdida li ngħatatilha mill-Malta Enterprise. Il-binja kienet tagħmel parti minn fabbrika akbar li nqasmet fi tlieta sabiex kumpaniji ta' daqs medju ikunu jistgħu jkabbru l-attività tagħhom. Id-direttur maniġerjali Stephen Farrugia qal li l-kumpanija bdija waħdu bħala self-employed u llum qed tħaddem madwar 50 ruħ. Qed naħarsu qudiem biex ma nibqgħux biss fi xtutna hawnhekk, imma wkoll nibdew nbijaw il-lifts anke barra minn xtutna u nippruvaw nisploraw postijiet fejn qabel qatt ma morna. Allura għal din ir-raġuni u anke minħabba il-brand li għandna, kellna bil-fors inkabru l-erja fejn konna qed naħdmu qabel. Is-Sur Farrugia qal li dan seta' jsir bil-għajnuna diretta tal-Malta Enterprise li hemmnet fil-viżjoni tal-kumpanija huwa jinnota wkoll l-iżvilupp ekonomiku bla preċedent li għadda minnu pajjiżna fl-aħħar snin u li kieku ma kienx hekk dan il-pass ma setax isir. L-iżvilupp kien kbir, aħna kif taf kulħadd niddependu ħafna mill-kostruzzjoni. Il-kostruzzjoni bħalissa kulħadd jaf kif inhi għaddejja u dan jen biex aħna nħarsu l-qoddim u nkomplu niżviluppaw prodotti ġodda anke għas-suq lokali. Iżda tkabbir bħal dan iġib miegħu sfidi kbar. Sfidi huma riżorsi umani bħalissa li nixtiequ nagħmlu iżjed, nixtiequ nafu li għandna l-kapaċità li nipproduċu aktar, imma rridu nsibu aktar riżorsi biex nimpjegaw mal-kumpanija tagħna. Fl-inawgurazzjoni, il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-impenn tal-Gvern mhux biss li jġib investiment kbir barrani lejn pajjiżna, iżda wkoll li jgħin intrapriżi żgħar u medji sabiex jinvestu u jimirħu barra minn xtutna. Huwa qal li għadu mhux kuntent bit-tul ta' żmien li kumpaniji jieħdu biex jiksbu proprjetà mingħand il-Gvern u ttama li dan il-proċess ikompli jonqos. Huwa nnota wkoll kif din il-kumpanija diġà qed tieħu studenti mill-MCAST biex tħarriġhom fl-industrija. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm ukoll il-Ministru għall-Investiment Chris Cardona.